ħalluna twaqfunix, b'xi bonġu tħawdunix, għax il-ma ma sibnix, u wiċċna ma ħsibnix. ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomnix, tal-linja t-telfunix, għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, bil-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, zoħra zur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. Ma sibnix, u wiċċna ma ħsibnix. ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomnix, tal-linja t-telfunix, għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, bil-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, zoħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. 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 Ole, jiena nsostni li għandna nagħmlu r-resta ta' Napoleon. U għen għamlu għatu Romeo u Giulietta, u xek fer. Iva, ta' Romeo u Giulietta nagħmlu? Le, nagħmlu r-resta ta' Napoleon u Josephine. Jien nixtieq naf, dal-kostumi kollha mnej ġew. Inti lim resta tittamel? U issa jiena li mhux xorta. Issa mhux hawn qegħdin. Jenta Giulietta li preferi, basta jinnoqgħod Romeo. Kolla sew, għax kont se noqgħod jien. Ma jimpurtax, fil-każ inti ħoqgħod tissuġġeri tu. Il-familja Kaminżuli u Mallija bejnietom kienu mpikat. It-tnejn jaħsbu li blaħtija għal xulxin kienu ikkargati. Inżel minn hemm ħanajdlek għax ma tmux tara fejn bintek. Inżel ħanibda ndillek ma' suftajnejk. Linja. Ja maħmuġa. X'inhu? Ja maħmuġa. Ja maħmuġa. Mela mhux se nħalli ir-Romeo tiegħi joħroġ ma' bintek. Għana dak sibtu barra jien. Dak jien naf kif rabbejtu dak. Iva l-qedu f'bozzak tej, u mor jajjura l-int. Il-ġlieda ma waqfitx hawn.
u komplit b'ħafna xenati. Xi kliem kellna nħalluh barra għaliex ġejna ċenżurati. U Romeo u Giulietta għall-imħabba tnejn ċana rridu jsolvu il-problema. Dnub li ma kienx hemm ta' kana, iżda Romeo kien brikkun. Iva nagħmlu ta' Napoleon. Iżda Romeo kien brikkun u waqt li l-lejl kien deħel ġmielu u kollox kien jidher fil-kwiċ. Bajt, semmu nara l-aħbarijiet. Ujja, inkomplu, allura naħdmu bla suġġeritur. U Romeo fin Giulietta rid imur. Ejja waraw di. Sadkom biex titqu wkoll, mela ma tkomx merem ġew jew. Arajjef u ħanku ħanibda l-aħbarijiet. Degrit tal-Kurja jafża li l-arajjes għandhom idumu 15-il ġurnata mwaħlin ma' notice boards tal-Knisja qabel jiżżewġu. Illum il-pulizija ħaqqa tassew proset tal-li rnexxiela taqbad persuna li wettqet żewġ serqiet matul din il-ġimgħa. Wara ħidma intensiva mill-pulizija li ma tat ebda riżultat pożittiv, l-akkużat mar minn rajħ jagħti ruħu f'idejn il-pulizija. Il-pulizija b'sens ta' kapaċità kbira żammewh għall-interrogazzjoni. Diversi personalitajiet distinti batu messaġġi ta' ferħ lil korp kollu. U b'dik l-aħbar ġejna fit-tmiem ta' dan il-bulletin tal-aħbarijiet. Iżda qabel nagħlqu nerġgħu nieħdu il-punti ewlenin. Żiemel involut f'inċident ta' traffiku. L-arajjes imwaħlin man notice boards tal-Knisja. Il-pulizija ħaqqa proset. Insellmilkom u l-lejl it-tajjeb. Emxi Giulietta. U inkomplu il-programm sportiv tagħna billi issa ninaqdu max-xatt tal-Gżira fejn se nkomplu nassistu għal xandira diretta tal-maratona tad-dewmien fil-baħar. Infakrukom li l-għawima ilhom għal dawn l-aħħar 5 ġimgħat fl-ilma. Nilqakom hawnhekk għas-siġġiema minn xatt il-baħar fejn qegħdin insegwu din l-isfida eċċezzjonali li dawn l-istewt sportivi Maltin qegħdin jagħmlu. Kollox jidher li sejjer sew u hawnhekk in-nies ġabi ħġara biex issegwu mill-viċin dak kollu li qed jiġri. Fil-fatt qegħdin jifqu wkoll ħafna turisti li qegħdin jiġu jaraw mill-viċin l-isport Malti f'liema livell qiegħed. U jiena ħaddi l-opportunità biex żammejt ngħid minnhom hawnhekk biex inkun nista' nagħmilhom ftit mistoqsijiet. Hello, which country do you come from? Yeah, I am coming from Germany, but my wife here, she is Maltese, from Malta, yeah? Good, so later on we can ask her some questions as well. Okay. Does anybody practice this sport in Germany? No, I don't think so. In fact, I think it's the first time I'm ever seeing such a sport like this here in Malta, yeah. And what do you think of it? Well, I think it is very interesting, and I think you should have it organized all the year round. I mean, in this way, if you put this in a leaflet you give to tourists who are planning their holiday, yeah, then more tourists will come to Malta, also in the winter. Bħalma smajtu hawnhekk il-ħabib tagħna qed jissuġġerixxi li dan l-event jiġi organizzat is-sena kollha. Però naħseb li tkun daqsxejn diffiċli nikkonvinċu lil ma jibqgħu fil-baħar sena sħiħa għalkemm issilhom hemmhekk sitt ġimgħat u ma nafux meta se jitilgħu. Ngħaddi issa biex nagħmel ftit mistoqsijiet lis-sinjura tiegħu li kif qalilna raġel tagħha stess hija Maltija. Xi kemm ilek nieqsa minn Malta? I'm sorry but I don't understand Maltese. Qed tgħidilna l-insit il-Malti għalhekk se jkolli nagħmilha l-mistoqsijiet bl-Ingliż. I was asking if you have been living abroad for a long time, but now I must assume that it's been quite a long time. Yes, I've been away for 5 years. 5 years. And where did you live before emigrating to Germany? I used to live in Slima. In fact, my family still lives there. So that's why it wasn't difficult for you to forget your mother language. Anyway, do you think Malta has changed a lot since you left? Well, no, not really. I mean, the queues at the banks are still there, the bus service is still the same, people still throw rubbish in the street, tumbati on the streets galore. However, there's one definite improvement, and that's the men. I mean, everywhere you go, there are good-looking males with mysterious sunglasses and shiny hair. It's just too much for me. I thank you on behalf of all Maltese men. U b'dawn il-kommenti, nerġa' nirritorna lura fl-studios, ċaw u niltaqgħu f'kollegament ieħor. Jekk nilma dak is-sacré sacristain ta' Saint-Jean, ikorrir. Oui, diki ikorrir. Fl-aħħar silta rajna lil Kamenzuli Somalija
ma' xulxin bdew jippikaw. U por konsegwenza, Romeo u Giulietta lanqas setaw jinnamraw. Romeo, kemm dom? Qalbi mimlija bid-dieqa. Qaltlu waqt li xejritlu mit-tieqa. Allajna Giulietta, but fraud block. Taħlifli, lesti taħlifli ver bat frowbla. Mux għax ma nafdakx, Romeo, mux lilek ma nafdakx. Naf, int mux li ma tafdax. Inti roadblocks ma tafdax, mux Eżatt, Romeo, int bis tista tifhimni lili. Insejġ, seni. Għalila, bleħen sot konvint minn dak li kien qiegħed jgħid. Romeo, inti dejjem tajli lest li tmowt għalija. Imma sissa qabba mint, u għalhekk qed titħaffilja. Nħobbok, Giulietta. Warajk, nisab meġnun. Ufa namlu ta' Napoleon! Għalma kif tajt nifsi? Isma ħudu ta' minn ixta noqgħod indur bit-trejs jien? Help yourselves! Dal-pastizzi veru tajbin. Jiena għad se tagħmel ix-xita daqs xtemp ħareġ dal-għodu. Ma ħares għax kien jisfattanna kollox. Insomma, xorta waħda stajt tagħmlu ġewwa. Tonio, isma naqra hawnhekk ħajarawk. Strajtilu lesta? Iva, ma kellix ċans inħitilu. Ġietni naqra għalija ta' ma ta' barra, ara kif ninfurrata. Tider tali ta' barra? Għax la darba se tagħmilha l-ħaġa, tagħmilha sewwa Mela, mhux hekk, jiena kien ngħidlu lil tiegħi, aħja ma tagħmel xejn milli tagħmel l-affarijiet nofs kedda. Tiċ għandek mhux griżma. U rigali, veru għala rigali sbieħ. Veru Alla jbirek. U mhux għax wieħed jagħmel rigali hux veru. Ħudu tax, taġ kemm se jqpa' li ħela? Dejjem tista' tagħti dak li jibqa' lix istitut? Iva sekk nagħmel. L-ewwel nagħmel xi boros għal dawk li ma ġewx. Mbagħad impoġġi fil-friża dak l-affarijiet li ma jeħżinux. U li jibqa' mbagħad nieħdu l-istitut dawn isfel. U saru jivvintawhom ukoll. Da xi ġifieri fil-Knisja ma tistax ikollok fotografu. Mela xiex, ikollok tinqeda bil-fotografu li jibatulek huma. Is-sena l-oħra l-kuġin irid jieħu ritratti u ma ħallewx. Imma immaġina li kieku kulħadd iġib il-fotografu tiegħu il-Knisja, ara kif tispiċċa, kulħadd jitfi u jixel sa tad-disko. Jew, tiġi li tajt biex nagħmlu parti wieħed. X'inhi? Mela x'inhu? Ġiet tgħid li minflok kulħadd jagħmel parti għal rasu, nagħmlu wieħed flimkien. Nikru sal-għada u nistgħu nitfal kollha f'daqqa. Toħroġ b'kull waħda l-oħra. Imma insomma li ninafa, miskina ma tantx tista'. Ma m'għandniex neħlu magħha wkoll. Ix hemm mara x'ġara issa. L-ewwel ftehemna għamilna parti f'daqqa, u mbagħad dejt irċievi l-inviti għax kulħadd iddeċida jagħmel wieħed għal rasu. Min issa noqgħod mingħajr il-parti hu. Żgur li le. U mela, ma tirdux jikberu jgħid li fil-Griżma ma għamiltlux parti? U jiena kieku laqas tal-ritratti ta' ma nċedijiex. Kieku jien nordna fotografu biex jieħu ritratt tat-tifel tiegħi biss. Ma, amor biddel. Iva, stenna, ma tix qed tarani nkellem in-nies. Kemm il-darba se ngħidlek, meta nkun qed inkellem in-nies tiġix tindaħal? U ħalli, illum mhux il-festa tiegħu. Miskin ksirtu. Mela ma stidinx fih. Stiden wieħed minn tal-klassi ma jiflaħx. Li kien għalih kien jistiden l-iskola kollha. K'mandix biex jagħmlu li kullum kien mandra. Għandek raġun ruħi. Is-sena l-oħra ċedejtlu stidin 6 tfal u tajt x'mandra mluli sa sibt il-ġinat ma' sufan. Iva jagħmlu. U di, ħattiġijiet missa tiġi ma' modiji, preċetti u griżma, bla tfal ukoll. Aħjar, għax kieku laqas jien ma kont niġi.
Sirt taf! Ara x'għandu? Anke sirt maskri! Kull waħda! Ma spieħ. Fej mort, Paw. Ħarix minn dak il-bib, u tħalt minn dak, u sirt daw il-maskri kollha! Mela wasal il-karnival. Abija Paw, għax veru tixraqlek. Għattali. Le, laqqas xejn, għax laqqas temnuni jek najdilkom. Nafx kont se tajt, Paw, int kont se tajt, li hawn ħafna li fitru mas-saqaj, li għandhom żewġ ċuċuħ, u xa kont se tajt. Le, kont se- Int kont se tajt, li hawn ħafna jimxu skont iċ-ċirkustanzi, u għaddiju prinċipi, u xa kont se Le, tajt. ħasra, kont se ngħid li fil-grupp kellna anki diska dwar il-maskri! Kombinazzjoni! Maskri, maskri, emżon tilbes, tibda l-wahda ma kurriħ. Biex takwista trid tinaġab dejjem lesti dar sabiħ. Għax fil-ħajja trid tirrexta, trid tilaba ta' sewfin. Trid tadatta iċ-ċirkustanzi taraf toħloq teatrin. Waħda jekk li maqallem għabdek xol ma jonċalik, ikdem sewa dak il-sinek, għax il-paga tijaw trid. Jekk fil-ħodu tqum imdamdam għax mal-ħbib xob ċarban bit, tqumx mis-sodda ċeppel siklif il-bes maskra ta' marit. U fil-knisja memxi najdu ta' qaddis maskra bla es, jew inkella tisfa martri fit-waqt tal-simħinnis. F'kumita trid iżżomm postok titħol b'xejn ġewwa il-ground, jekk f'każin mal-ħbib qed tixrob ara tinsa tħallas round. Jekk missieri tfajla tijak inċartalek ftit ardit, u paċenzja ċarra tħalqek, jekk tiġ tassew komplit. Biex fil-biznis kur tirnexxi trid tirrexta tal-ħanin, ftit riklami ħafna offerti waqt li l-flus fil-but taħlin. Maskri, maskri, jemżon tilbes tibda l-wahda ma kurriħ, biex takwista trid tinoġob dejjem lesti der sabiħ. Għax fil-ħajja trid tirrexta, trid tilaba ta' sewfin. Trid tadatta iċ-ċirkustanzi taraf toħloq teatrin. Maskri, maskri, jemżon tilbes tibda l-wahda ma kurriħ, biex takwista trid tinoġob dejjem lesti der sabiħ. Maskri, maskri, jemżon tilbes tibda l-wahda ma kurriħ, biex takwista trid tinoġob dejjem lesti der sabiħ. Maskri, maskri, jemżon tilbes tibda l-wahda ma kurriħ, biex takwista trid tinoġob dejjem lesti der sabiħ. Maskri, maskri, jemżon tilbes tibda l-wahda ma kurriħ, biex takwista. Iva jan nerġaw nipprovaw għajt. L-ewwel nixrob il-ballonujiet. U inti tidher isek mejta. U naqra fuq tiegħek ta' mhux isek il-mejta. Ale, koxon, tienu f'wiċċu hekk hemm bżonn iva. Ejjejna ħanaqdu ċukaj. Madam, jekk jogħġbok jien qiegħed f'nofs battalja, tinterrompix, wi? Badna, okej, badna. Badna ċukaj. Ejja, badna ċukaj. Robert. Man, kif intom? Tieħdu xej buzz? Għandkom titsmok? Kont qed nipprova nuċċali tax-xemx ħanibsu l-lejla d-disco. Għaxaw fiċ-ċukaj, hemm biss issib ftit buzz. Iva, danu. Araf, men, araf kemm hu fara. Rajta kif intela, Bertu, Ma kontx nagħmlu hekk jien. U dawk il-bottijiet hemm, għandu ħafna bottijiet hemm. Dawk x'inhu ma Dawk? Dawk tgħix kemm jiswa flus. Xtrajt fwieħa speċjali. Propju għattili nara di. Din fwieħa tista' tisfen u timbotta kemm trid fid-disko għax-xorta tibqa' fuq. Illallu Bert, Dak mhux xejn. Imbagħad xtrajt aftershave speċjali.
After xej fin, minajru, stonna tħossok, għarwin. Insomma, xaġek jgħidu reklami. Imbagħad, xtrajt mouth spray. Mouth spray, xem mizbaħ minn dik il-riħ ta' frezzkezza meta tkun qiegħed ġewwa d-disco. Għax taf int hemmhekk, tkun trid tersaq finu, m'hemmx post il-qrusa. Għalhekk dan il-mouth spray. Rieħa ta' frawli u toma ta' how shall I put it? U bil-ħaq. Xtrajt chewing gum speċjali. Chukajs chewing gum, propju addatat għad-discos. Your values for money. Chew gum. Għajdu nisa, għajdu li inġku. Lena, sinjur, lena bizbal fiex ċedejja, sinjur. Skużani. Cool. Rritit inni lift, hej. Bħal dak li għallu jiena għandi bżon lift. Għaw li z-żazax fiċi kajħat ma jifimom. Jien ma għandi bżon lift. Jien għandi sledge tijaj jien, ejja ħatarawa. Il-karozza speċjali tijaj. Sledge, armata b'kollox. Għanda tires racing, mamulina l-ħruq ma' toro. 8 headlamps. Mela, 4 minnhom sofor, garantiti li għamuk żgur. Mbagħad naturalment għal dawk il-rejjen maġnub dik in-nagħla fuq in-naħata wara tal-karozza u sit speċjali. Ġilda tal-leopard maqtula l-okkażjoni. Mbagħad ma jenqos li naqtaw ftit mis-silencer ħalli nimpressjonaw ftit. Ħassem għalkom il-ħorn. Ara uħda. Isemaw il-dal-ħorn. U issa. U tajjeb, u issa insemmalkom ftit mużika rock, man. Isimawa, daqqa mużika rock, man. Il-mużika tal-imħawdin jajdu, la xek jajdu, il-mużika tal-imħawdin, tal-rockers. U issa insemmalkom kif jien nirrejzi għal-karozza. Għalix, Fred. Għajtulix, iċċenġilkom fl-istonku di. Rajtu Bertu hemmhekk donnu dera, għaddiju Malta, għaddiju Beġiġa u l-Arusa, u itfilu minn hemm, dafa mhux ġej lura, dak qiegħed tal-qalbu hemm, itfilu. Titfilux? Le, jiena mhux vera da, irrid imur disco? Le, jiena rrid niġu lura Malta. Hemmhekk Malta żgħażagħ mhumiex moħħhom fiċ-ċuċċati. Hemmhekk ħadd ma qed jirrejża l-karozza għal xejn, ħadd ma jtik fastidju bil-ħorn. Le ta, ara x'ħad tagħmlu, fiċċu ġibuni lura Malta, għax jien ma nistax nibqa' sejjer. Ma jistax ikun. Bert, hemm xi ħadd warajk. Hemm. Iva, għaliex? Bertu. Borċ. Hi-Fi Car Stereos. Ibidlu l-karozza tiegħek f'disko mill-aqwa. Ġennan il-min jirkeb miegħek. Waħħal Hi-Fi Car Stereo l-aħħar mudell. Ir-riħa tal-araq tista' tkun problema. Nies ma jkellmux, il-ħbieb jabbandunawk. Taqtax qalbek, għax illum hawn knockout. Knockout, deodorant ġdid li jsolvi l-problema tiegħek. Knockout, u ħadd iżjed ma jgergirlek fuq ir-riħa, mela erġa' ibda għejx permezz ta' deodorant Knockout. Grazzi, Knockout.
Li tirbaħ huwa sabiħ. Li tipparteċipa huwa importanti. Li tinxtara hija ħniżrija. Fjakkajt! Waiter, għandi dubbina marqa fil-brodu. Inx tippretendi? Li nallimatom jew? Illum se nħarsu lejn il-wiċċ. Blajnuna ta' Elaine li tinsab miegħi fl-istudio misbuha l-okkażjoni, ser naraw x'tib ta' wiċċ għandna bżonn għall-okkażjonijiet differenti. Nibdew minn problema li tolqot ħafna lin-nisa Maltin. Il-fatt li meta jkunu qegħdin id-dar jew f'okkażjonijiet tal-familja ma jagħtux każ id-dera tagħhom. Dan m'għandux ikun l-aktar jekk id-dar tkun ġejja l-kunjata. F'dan il-każ, attenzjoni speċjali għandha tingħata lill-għajnejn u lill-geddu. Wiċċ ieħor popolari ħafna hawn Malta huwa l-wiċċ l-ieħor. Dan għandu jintuża bil-għaqal għaliex inkella jitlef l-effett kollu. Bħala okkażjoni tajba tista' tkun laqgħa tal-union. Insomma, waħda mill-unions li int membru tagħhom. Dan il-wiċċ jista' jintuża wkoll meta jkun hemm ċans ta' promotion. U laqgħet insemmu l-post tax-xogħol nitkellmu ftit fuq il-wiċċ tas-supervisors. Naturalment, dawn għandhom jaddattaw skont l-okkażjoni. Però, bħala linja ġenerali, aħna nissuġġerixxu li meta tkun qed titkellem mal-ħaddiema li huma taħtek, l-aktar prominenti għandhom ikunu sninek. Fil-waqt li meta titkellem mal-manager jew ma ta' fuqek, għandu jkun il-sinek li jispikka l-aktar. Okkażjoni oħra tajba hija interview għal job ġdid, pass importanti fil-ħajja ta' kulħadd. Jiddependi bla dubju mill-ġob, però jiddependi wkoll minn min ikun ħajamillek l-interview. Naturalment, par xuftejn ħomoru jleqqu għandhom ikunu irresistibbli għal kulħadd. U jekk l-interview kun biex tidħol ma' xi fabbrika, m'għandekx tolli għajnejk il fuq u ma semmix bl-ebda mod drittijiet. U jekk minnaħa l-oħra l-interview kun biex tidħol f'bank jew f'istituzzjoni finanzjarja, daqsxejn eyeshadow rosa, kulur il-Financial Times, palma qiegħda turina Elaine, għandu jħalli l-effett mixtieq. Mela llum tajna ħarsa lejn il-wiċċ. Hemm okkażjonijiet oħrajn li ma semmejniex, pereżempju tiġ filgħodu. Dan ħallejnih barra mhux biss għax il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna huwa limitat, iżda wkoll għax jekk tilbes kappell pillbox b'xi biċċa netting niżla quddiem wiċċek, m'għandek bżonn tal-ebda make-up. Infakkarkom li l-prodotti li semmejna u prodotti oħrajn tistgħu issibuhom għand Pupilla Products li b'kombinazzjoni kollu mal-sponsors ta' din ir-rokna. Fil-programm tal-ġimgħa d-dieħla kellmu fuq suġġett li jolqot l-iktar lill-irġiel, il-qara. Fejn se nagħtu suġġerimenti ta' kif għandek tissellef mingħajr ma tidher redikolu. Għalhekk, dawk l-irġiel li mhumiex dilettanti jaraw il-films tan-nisa, skużawni, il-programmi tan-nisa, nissuġġerilhom li ma jitilfux il-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Insemmilkom. Din ir-rokna ġiet imwassla lilkom b'xewqat tajba ta' Pupilla Products. Giulietta, biex taparsi mejta, tixrob xarba d-deċidiet, saħan sitra din ix-xarba, traqdek daqs l-aħbarijiet. U Romeo hekk kif wasal, ra Giulietta f'dik il-qagħda. U ta' ġuġ, ħasibha mejta, basta maskola privata. U Romeo xorob il-valenu. Fil-kot irid ikun. Insejt li nżajt il-kot. U Bromeo stendut ħdeja kemm bdiet tajjaġ waħda din. Kienu ġabdew jiffittawa
Dawk, li ġorru il-mejtin. Ġulietta, qabdet il-valenu sabiex tixrok minn ġo fih. Imma valenu ma kienx fadal, jaħanżir laqtu sal-qiegħ. Forsi fadal ftit ma xoftu. Poġġiet xoftu ma xufteha, la vojt sabet il-fliexkun. Zob! Aħja namlu ta' Napolju. Ejja nkomplu waqqaftuni fl-aktar biċċa li toġobni. Għax, ma nafx kif se naqbad ngħidlek. Kolla sew. Għax najdu għagħifini. ħali, hej. Jien mill-ewwel xammejtu ta'. Mill-ewwel xammejtu li qed jipprova jaqbad magħha. Nistaqsikom. U ejja, tajtulix li mandu ngħidux intom ukoll. Mbagħad wara fuq kollox, inna fejn fi tridux. Għax fid-dinja kultant kollox bil-maqlub. Min iridek ma tridux. Min ma jridekx tridu. Tihom bissi ħajġru warajk jgħidulek. U ejja tafu x'qiegħed ngħid. Njaf kemm il-darb intom stess, għattu tilabu għata indifferenti u għattu tiblaffjaw. U anka l-irġiel ta' m'għadux jgħidu veru, għax hekk jagħmlu huma wkoll. Mela, illum morna f'post fejn in-nies tuħu ħwejġ biex inatfuhom. Il-Londri. Dan abdew ġejjin in-nies bil-biljett f'idejhom. U flok l-affarijiet tagħhom dejna tuhom affarijiet totalment differenti. Xi ħud ġew. U għednilhom li biex naħsluhom il-ħwejjeġ, l-ewwel iridu jkunu ndaf. Għax kif jgħid il-Malti, jekk il-bniedem ittieħ il-konfidenza, fl-aħħar idaħlek fil-gradenza. U ifmuni. Ġib 8314 jekk jogħġbok. Kienu jkun 11 xurxin. Jekk iġibu għamlok bit-transport titħallas tat-transport. Jekk iġiblek. Għandu kun, għax ma dejjem fil-counter nkun ma nafx, thank you. Ġakiet għandijin. Dati għak iċċejt żgur ġifieri. Żgur mid-dar ġibtu fal. Le ġifieri dati għak ġifieri mhux forsi biżbal bidlitu. Le, dak 550. Għandi 550 infatti one to this. Nadet jew ġew xi ħadd. Kif iġibu sabu biex natfuhu? Ħaj natfuhom meta jkunu hekk datti bek. Fil-fatt laqsu lest, għadhom ma natfuhx da. Ġibtom la? Thank you. Liċċit? Tijak ta' daw, senjura. Iva, tijak. One velvet skirt. One jacket. Mrs. M. Kallef. One 13. Sorry. One jacket. Da 13. Sammat Street Paula. Dan huwa. No. Da ċit kim ma daw mażarbuni ma daw. Le, mhumiex tiegħek. Ma tiegħek. No, senjur. No, għazandit. One jacket kienet wine. Għax di forsi nxtorbitlek. Għazandi ġej ta' tfal, ġaketta tal-kbar. No, one velvet skirt black tajtom il-manager. Jista' jkun li nxtorbitlek. No, dierdek għazandi x'naqsa magħhom għażi żarbun. Għandkom żball, one velvet black skirt. Da mhux tiegħek, da tiegħek. Le, laqqas dik mi tiegħek. Tispjaċini ma mhux daki. One black velvet skirt. One. Le, hi, dispjaċini ta' mela morant il-manager, dak il-manager ta'homkom. Għandek raġun da mhumiex tiegħek. No. Signora, għattajt. One jacket kelli, one velvet skirt black, one woolen skirt grey bil. Jisot. Asb xej, man. Dawk ta' tfal mu mishtijaj. No, these are not mine. I'm sorry. Le, let's go. The manager has taken them, kolla qasan deċit ħabra. No, mu mishtijaj, xieċifiri tijaj. No, hey. Le, mu mish daw tijaj. Le, mu mish daw. Kien I can go to the manager, tajtomlu f'basket ta' St. Michael's. Tajtomlu nar it-tlieta. Mela-ħammurant il-manager ħanejdlu. Xoġġettu jek joġbok da? Xoġġettu jek joġbok? Ġlek gris. Nadet. Ġib naqra da jek joġbok. Ġlek gris.
Dan tijak ta' senjur. Number 9778 u da. No. Dan ta' għandek hawnhekk imniżel. Da mhux tiegħek ġifieri. No. Żgur imma. Naħseb tiegħek ta' ma x'in-numru tajjeb hawnhekk ta'. Dan imma naħseb ix-ġaketta ta'. Ġaketta bajda, mhux dik. Inti ġejt bihom daw jew il-mara, mhux forsi qaltlek ħażinu. Le, u ċempla dik ġifieri. Ġaketta tal-mara ma nafix, zarbun hija. Di mi kienet mija jiġifieri. Ta' ċibtu inti biex natfu. Le. Le, Dispjaċini ma tolhom Le, jien il-ġkien qed irrid ħalli. Le, dawk tiegħek. Le, mhix tiegħi daw. Le, Għandhom nizzedu kollha hawnhekk. Ma two shoes, pair of shoes. m'għandix two pairs of shoes hawn jien miktub. Ħallasni. Nħallsek ta' dak, għandek xi ċek. Mela dak biex naddafu li se nħallas 5 liri. Yes. Għal-ħasil, ħanajdlek hemm daw maħmuġin ġifieri. Biex imma naħseb l-aħjar li l-ewwel toħdem u tnaddafhom imbagħad terġa' ġġibhom u naħsluhom. Ġifieri l-aħjar li qabel ma ġġibhom biex naħsluhom hawnhekk taħsilhom. U mbagħad meta jkunu notfa ġibhomna u nerġgħu innatfuhomkom. All right? Mhux dejjem hekk sistema speċi ta' jekk daw ikunu maħmuġin. L-ewwel trid tnaddafhom u mbagħad nerġgħu innatfuhom inkella kif tidhom jiġu notfa speċi ta'. Tifhem? Hello. Yes. This clean, please. Dry cleaning, please. Yes, dry cleaning. And these have already been cleaned, but they need reproofing. Because they were washed, in fact, so they need reproofing. But I think you better tnaddafhom terġa' qabel. Nerġa' nagħmluhom, okay. Tnaddafhom. And reproof at the same time. Mhux għal da ġifieri tnaddfu. That doesn't need reproofing. That's not a reproof. That's just a dry cleaning. No, this has to be washed. You have to wash it so it's clean. No, it doesn't wash. It's wool. I don't want it washed. I want it dry cleaned. But you have to wash it before we dry clean it, you know? No, I don't want this washed. That's why I brought it here. I can wash it at home myself if I want it washed. But you wanted to get it cleaned. That's right. Imma biex aħjar taħsibha id-dar speċi ta' biex tkun nadifa mbagħad iġibilna u nerġgħu natfu ilek. Ma rridx indaħlu fl-ilma, ġifieri you don't dry clean. We do. Imma jiġifieri da biex ikun nadif. Ma jiġix. Tieħdu d-dar u tnatfu inti. U mbagħad nerġgħu nagħmlulek dry cleaning aħna. Ma jiġix jiġifieri from dry cleaning. Jiġi bid-dry cleaning, imma l-ewwel tnatfu u mbagħad aħna nagħmlulek dry cleaning. No, I don't understand. X'iktar x'għandek please? So these now I don't never mind. Reproofing is all they need. Because they have, as I said, been cleaned, washed, and the proofing's gone. They're not waterproof anymore. Can they be just reproofed? Or The same, l-ewwel tnaddafa, mbagħad innatfu ilek, tifhem? Hemm xi problema? Di ġifieri qabel before we clean it, di titnaddafa s-sinjura u mbagħad innatfu ilha. Where do you want to clean it? Well, it's stained, okay, but it's been washed. Now what I want it to be done is proofed, just proofed. U dil-ġaketta? Di wkoll l-istess ħaġa. Di wkoll, ġifieri. We just want proofed. Għax it's already been washed and the proofing has gone. It doesn't work. Trida tiġi iktar nadifa. Le, irrida tiġi li tarġa tiġi żomm l-ilma, għaliex ma żommx l-ilma. Ma l-ewwel trid tnaddafa ġifieri. Li di maħsula diġà. Di le, ma. Di le. Di taħsilha. Can't it be dry cleaned and then reproofed? L-istess bħal da, sinjura, ġifieri. Di biex tiġi nadifa, tittaħsilha mbagħad nagħmlu dry cleaning. No, jekk se naħsilha jiena m'għandix għalfejn nagħmel dry cleaning. Ġibta dry Għandek cleaning għaliex raġun, ma nixtieqx indaħħalha ġol ilma. Tiegħek ta' daw, sinjura. Mhux tiegħi il-bambin. Ma ċ-ċitt tiegħek kienet fuq dak iż-żarbun. Mhux tiegħi dajtek x'għamlu. Imma tiegħek, m'għandniex oġġetti ieħor dan iċ-ċitt, jiġifieri dawn imma tiegħek. ċitt, ma għandek xi żarbuna, ma tafx tagħna jew. Thank you. Oh. Trousers, għal-sit. Daċċet tiegħek. Daċċet tiegħek. Yes.
skużi. Trousers. 9131. Nadet! Nadet! Tax kien illum, xinu si? Ne, jista' jkun. Mużgu mux dak, tem mara. Ta' mux. Mużgu mux dak. Ta' taħodaw. Mux tijaj, njuhu, xtampi għadi. Il-numru ta' senjur ġbir l-istess ċet, l-istess wahda. Zgur, il-numru ta' Trousers. Għadi mux tijaj. Trid naddafa ftit qabel ma ġiba ta' biex namlu lek dry cleaning għax ftit debba l-ewwel hemm. Naddafa ftit u mbagħad namlu lek dry cleaning. No, ma kont intom is-soldu hemm iġibu, Għax naħseb aħjar importat sila ftit ġifieri anki ftit ta' m'hemmx għalfejn ħafna u mbagħad terġa' ġiba u namlu lek dry cleaning ġifieri. Għax jibqgħu ċertu dbajja ġifieri taħseb? Jista' jagħti il-każ li jibqgħu dbajja lek. Għatmaġra lek hekk ġifieri. Li kien naħsbu qabel. Għansaqsi, Joe. Joe. Joe jew Nadet ċaħat. Nadet. Għana għedlek. Is-senjur irrid jaħsel da dry cleaning. Imma għatlu li għandu bżonn jaħslu fuq. Għax taħseb? Ma mhux imbagħad speċi ta' għajdunna ma jistgħux jagħmlu joqgħod jerġa' nadifu. Nadif, Ila ġibru biex jibux jitnadef. Ma qabel ma. Asma minni din l-għazabba ta' taqs kemm il-ġim qabel biex naslu qabel jien. Dak raġuni, ma qabel ma affarijiet jaħu jiġifieri ma nafx te. Le, qabel ma jitnaddaf irid ikun nadif, naturalment. They have to be clean, and when they're clean we wash them and they'll be clean again. They can't be dirty. If you want them clean, they have to be clean already. I thought to her, please. She's serving the customers. No, but can't you understand what I'm telling you? I mean... Because I don't think that what you're telling me is something I have to understand. Because if I give something into the laundry... Yes, you are right. I try to explain. I'm sorry. These are dirty. Not very dirty, but a bit dirty. Yes. To be clean, you must first wash them so they will be clean. And But then if I wash we them, will wash them and they will be clean I have to again. give them into the laundry. Yes, but... I mean, what's the use of me this washing is the them and giving system. them in the laundry? Yes, but this is the way it is, you know. No, that's completely illogical. Da ċittakom, zgur. Dalla takom. Li blu. Blu, Le, tleġġiet. Ma da takom. Sera, signorina. Di ċittijak zgur, ġifiri. Three blue jeans. Jeans, blu, ha. Three. Forsi għal-buttuni, forsi, blu, tri, ġifiri. Le, dik kien hemm mara dik. Ma dik ma tkunx taf tkun. Għax il-signorina għatat li għata ġifiri. Għax mux blue jeans? Le, tleġ gigat kellna biex x'tagħmlu munu għax. No, da fuq il-marka f'janta. Dan. Ket ngħidilhom fil-fatt di kienet waħda minn. Għara jħallsukom għandhom. Ġifieri. Di kara taf imma. Ma sek mhux tagħna, aħna ġgigat irridu mhux dħaw. Three blue jeans. Nadet. Kemm irridu jħallsu tiegħu dan? Ara, għana ma nix nambuħ da d-dublet. Sek mhux tagħna. Imma speċi ta' jiena Livja ifimni tixtieq ngħinek imma s-sinjuru saqsejtu għalli dan tiegħek u mhux. Ma mhux tagħna ħna xirridu da d-dublet. Dublet bħal Saqsi kemm. Ġi darba ma nixħaġ da Għalt l buttuni tħatikteb allura. Tiktibhom biss imbagħad tkunu f'idejna ma tkunx taf. Mhux tagħna. Imma s-senjur ifimni jiena ħaddiema hawnhekk ma nista' ngħidlek xejn hu qed jgħidli da tiegħek. L-unika ħaġa li m'għandna bla numru żarbu. Forsi dak tiegħek. Ħajna ġgiget u nirritlu Ma tidux daw żarbu, numru. Ġifieri ma għandkomx, aħna ma rridux. Tix teħdu dawek fil-każ. Tleġ gigat kellna mhux daw. Għanna tleġ gigat. Ħodu daw kux nista' ngħidilkom. Da mhumiex tagħna ħna xirridu ma. Ma għara għajamil ma teħdu xejn.
kemm tirraġunaw. Mela ħammur għand il-manager ħanejdlu. Qabel tkun għand il-manager, inti qatt smajt b'candid kamera. Importanti. Okay. Jek se naħsilla jiena m'għandix għalfejn nagħmel dry cleaning, ġibta dry cleaning għaliex ma nixtieqx indaħħalha ġol ilma. Għandek raġun. Okay. Għandek raġun. I don't want her bringing dry cleaning. Għandek raġun, għax fil-fatt dan huwa candid camera, il-kamera. Il-bint ħatibqa' bil-kostum. Allez, cochon, très imbécile, mange la laser, toqgħod tibża minnu. X'inhu jtieħ? Madame, jekk jogħġbok? Bonsoir, Versailles, je suis Napoléon Bonaparte, oui? Non, not tonight, Josephine. Dat jifissa li hu Napoleon. Ara ma tħallokx irrispondi telefon iktar tafux. La roqta di-kamra tjamel tiegħu. Idejja. Hello, l-uffiċċju ta' Napoleon Bonaparte jew. Wieħed mis-soldati tiegħu. Maskri, emżon tilbes, tibda l-wahda ma kurriħ. Biex takwista trid tinaġab, dejjem lesti dar sabiħ. Għax fil-ħajja trid tirrexta, trid tilaba ta' sewfin. Trid tadatta iċ-ċirkustanzi, taraf toħloq teatrin. Waħda jekk li ma'allem għabdek xol ma jonċalik, ikdem sewa dak il-sinek, għax il-paga tijaw trid. Jekk fil-ħodu tqum imdamdam għax mal-ħbib xob ċarban bit, tqumx mis-sodda ċerpel siklif il-bes maskra ta' marit. U fil-knisja memxi najdu ta' qaddis maskra bla es, jew inkella tisfa martri fitma ent tal-sinħinnis. F'kumita trid iżżomm postok titħol b'xejn ġewwa il-ground. Jekk f'każin mal-ħbib qed tixrob, ara tinsa tħallas round. Jekk missieri tfajla tiegħek inċartalek ftit ardit, u paċenzja ċarra tħallqek jekk titx tassew komplit. Biex fil-business żgur tirnexxi trid tirrexta tal-ħanin. Ftit riklami ħafna offerti waqt li l-flus fil-bud teħlin. Maskri jemżon tilbes tibda l-waħda ma kurriħ. Biex takwista trid tinoġob dejjem lesti der sabiħ. Għax fil-ħajja trid tirrexta, trid tilaba ta' sewfin. Trid tadatta iċ-ċirkustanzi, taraf toħloq teatrin. Asqat miet li kemm weħed ħabsent. 90 sena kien tani. Għalmen mhux għal omrok. Okoll.